Mizmin neolitiku għat-teknoloġija tal-lum, dawn iż-żewġ eri twaħdu flimkien fi proġett 4 studenti li blajnuna tal-Mita u Heritage Malta ħolqu l-app Tarshin Temples. L-app hija maħsuba biex dawk li jżuru dawn it-tempji li riċentament gawdew minn proġett kbir ta' konservazzjoni ikollhom esperjenza sabiħa u interattiva. Nikola Zgalja wieħed mill-istudenti li ħadem fuq l-app fisser kif din hija esperjenza li permezz tagħha wieħed jifhem u japprezza aktar ir-relevanza storika ta' dan is-sit storiku. Mela, hemm lan ta' din l-app huwa li tkun bażikament gwida virtwali għal visitors ta' dan il-post. Jiġifieri jekk jiġi turisti jew anke Malti li jixtieq l-esperjenza tiegħu fil-post tkun iktar rich in terms of informazzjoni li jista' jara u anke mhux informazzjoni biss, jiġri Multimedia jista' jara ritratti u jista' jara 3D models jew jagħmel it-tour u jisma' l-audio guide. Jista' juża din l-app li tipprovdilu dawn l-affarijiet kollha. Il-kuratur ta' Heritage Malta Josef Karwana esprima s-sodisfazzjon tiegħu li Heritage Malta se tkun qed toffri dan is-servizz. Aħna Heritage Malta parti mix-xogħol tagħna huwa li dejjem inkabbru l-aċċessibilità tas-siti tagħna lill-pubbliku u dal-forum ta' teknoloġija bħall-app huma importanti immens biex nagħmlu dan. Allura x-xewqa dejjem kienet hemm. L-app Tarshin Temples tista' titniżżel b'xejn minn fuq l-Android u l-iOS. Preżenti għat-tnedija ta' din l-app kien hemm is-Segretarju Parlamentari għall Kompetittività u Tkabbir Ekonomiku Jose Herrera li feraħ l-istudenti li ħadmu fuq l-app. Dan għaliex bil-ħidma tagħhom se jgawdu daw kollha li se jżuru t-tempji ta' Tarshin.